Il-ħamis wara nofsinhar it-Times of Malta Online irrapportat li ġurnalist minn tagħha ġie arrestat wara li allegatament mar biex jieħu ritratt ta' festin tal-miliet li kien qed isir fl-awla tal-Maġistrat Carol Peralta. Minn Brussell permezz ta' Twitter il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkundanna dan l-aġir u talab lill-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja biex tinvestiga. U qal li dan il-każ juri l-bżonn li ssir riforma fil-ġustizzja. Kundanna simili għal dak li ġara wara nofsinhar waslet mis-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici li insista biex tiġi emendata l-Kostituzzjoni ħalli l-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja ikollha aktar poteri. Fi stqarrija il-Gvern permezz tas-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Dr. Owen Bonnici kiteb formalment lill President ta' Malta fil-kariga tiegħu ta' Chairman tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja sabiex b'mod urġenti l-Kummissjoni tindaga dan l-allegat aġir tal-Maġistrat Peralta. Il-ġurnal Times of Malta Online jirrapporta li minn dak li ra l-ġurnalist fl-awla sar festin li fih kien hemm il-mużika, sigaretti u xorb mal-art u siġra tal-miliet.